It-tnejn filgħodu il-klassijiet tal-iskejjel f'pajjiżna laqgħu lura lill-għalliema kif ukoll lil xi wħud mill-istudenti, hekk kif bdiet sena skolastika ġdida. Bil-bibien tal-iskejjel li qed jerġgħu jiftħu din il-ġimgħa, wieħed jinnota l-fatt li għad hemm numru ta' posts tal-għalliema li għadhom vakanti. Skont l-Unjon tal-Għalliema l-MUT, il-Gvern għal darb'oħra ikkalkula ħażin in-numru ta' edukaturi li hemm bżonn biex ikopru l-postijiet kollha ta' tagħlim fl-iskejjel tal-Istat. Il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li filwaqt li l-Gvern kien qed jagħti assigurazzjonijiet li l-kwistjoni ta' nuqqas tal-għalliema ma tiġix ripetuta, issa qed jidher li s-sitwazzjoni mhix aħjar minn dik tas-sena li għaddiet. L-MUT qalet li kienu meħtieġa għalliema tal-iskejjel primarji kif ukoll dawk għall-Ingliż u l-Matematika f'livell sekondarju. Bonnici qal li filwaqt li l-Gvern ma kienx mistenni joħroġ sejħiet għal studenti universitarji f'dan il-ħin, is-sejħiet li nħarġu huma l-aħħar tentattivi biex tinstab soluzzjoni għal kwistjoni li ma tistax tiġi indirizzata biss jumejn qabel ma tfal jerġgħu lura fil-klassijiet tagħhom. Sena wara sena aħna nirrepetu l-istess ħaġa imma xejn ma jinbidel. Minħabba dan in-nuqqas, il-pressjoni fuq l-għalliema qiegħda dejjem tiżdied, hekk kif ix-xogħol tagħhom żdied b'mod drastiku biex ipattu għan-nuqqas tal-għalliema disponibbli. Marco Bonnici żied jgħid li nuqqasijiet bħal dawn ifissru wkoll li s-sistema edukattiva tkun f'riskju li taqa' fi kriżi jekk għat-tagħliema ma jkunux disponibbli fl-istess ħin, bħal pereżempju meta fix-xhur ta' Novembru, Diċembru u Jannar ifaqqa l-istaġun tal-influwenza. Problema oħra prinċipali li qed jaffaċċjaw il-ġenituri hi dik ta' trasport tal-istudenti. Persuni li għamlu kuntatt ma' dan l-istazzjon stqarraw id-diżappunt tagħhom li s'issa kienu għadhom ma sabux trasport għat-tfal tagħhom li nhar l-erbgħa jirritornaw lura l-iskola. Għall-Prim Ministru Joseph Muscat, l-iskema ta' trasport għall-istudenti hi suċċess kbir u min qatt m'għandux trasport dan ġara għax il-ġenituri ħallew għall-aħħar. Skema li hija suċċess kbir tant illi qed jgħidu li min-naħa tal-Education il-Ministru Bartolo qed jagħmel xogħol importanti ħafna hemmhekk illi qegħdin f'sitwazzjoni fejn pratikament ma fadalx van wieħed f'Malta illi f'dak il-ħin mhuwiex użat u ġejna f'sitwazzjoni fejn hemm numru minn dawn l-istudenti li bil-Malti ħafna minnhom ikunu ġenituri ddeċidew fl-aħħar wara li raw li kulħadd għaddej sejjer għalija jkun qed deċidew fl-aħħar li għadhom ma jistgħux jiġu akkomodati.